Il-ħaddiema l-anzjani u l-familji Maltin u Għawċin qed jibqgħu jġorru piżijiet kbar kaġun tal-għoli tal-ħajja. Fatt li reġa' kien konfermat anke mill-aħħar statistika Ewropea li turi kif pajjiżna baqa' fl-istess livell tas-sajf li għadda fejn tidħol ir-rata tal-inflazzjoni u minkejja li din fuq xahar naqset marġinalment xorta baqgħet ogħla mill-medja Ewropea. L-informazzjoni li ħarġet mill-Eurostat turi li l-inflazzjoni f'pajjiżna għadha fl-istess ilma tas-sena l-oħra. Meta tqabbel is-sitwazzjoni ta' Malta f'Ġunju ta' din is-sena ma' Ġunju tas-sena li għaddiet, wieħed ma la jinduna li l-kriżi tal-għoli tal-ħajja baqgħet eżatti kif kienet. Dan ifisser li l-prezzijiet tal-prodotti baqgħu għolin, b'riżultat li l-familji Maltin u Għawċin bil-kemm qed ilaħqu minn xahar għal xahar. Tant li qed ikollhom inaqsu minn affarijiet li qabel konna nqisuhom parti minn ħajjitna. Fost l-aktar prodotti affettwati minn żidiet fil-prezzijiet hemm il-prodotti tal-laħam, il-bajt, frott u ħaxix, il-ħalib, il-ħobs, il-ġobon, prodotti tal-ħasil u anke mediċini, b'dawn kollha jolew sew fil-prezz tagħhom. U meta tqabbel iċ-ċifri ta' Malta mal-pajjiżi l-oħra Ewropej, tintuna kif sena f'pajjiżna biss ma naqas il-livell ta' inflazzjoni. Minnaħa l-oħra, il-pajjiżi kollha raw tnaqqis ta' mill-inqas 1%. Dan fil-waqt li fil-Belġju, l-Greċja, Spanja u Lussemburgu, il-familji kellhom tnaqqis ta' madwar 10% tal-inflazzjoni. U sa dan it-tant, l-għoli tal-ħajja f'Malta fuq sena baqgħet fil-livell ta' 6.1%. Dan meta l-medja Ewropea hi ta' 5.5%. Fid-daw ta' dan kollu Roberta Bella u l-Ministri tiegħu jibqgħu ma jlisnux kelma waħda biex jgħinu lil Maltin u l-Għawċin li qed jintlaqtu minn dan il-piż. Kontrast, il-Partit Nazzjonista qed joffri proposti ċari. Fosthom għajnuna diretta l-importaturi biex jilqgħu għal piżijiet li qed jaffaċċjaw fl-importazzjoni u l-proposta li l-kolla ma tibqax tiġi ntaxxata.